Kemmtejn mal-attivisti. Programmi ġib lilkom il-Campus FM u KSU. Sensiela ta' programmi fejn iltaqgħu ma' diversi organizzazzjonijiet imxerdin mal-kampus tal-Università ta' Malta. Nilqawkom għal-episodju ieħor ta' Kemmtejn mal-attivisti, jiena Benjamin Abella l għandi miegħi lil Sephora, Joseph u Amy bħala parti mill-INMU. Mela l-ewwel nett bonġu. Tajjeb, mela tistgħu tibdew billi tispjegaw l-ftit dwar l-għan oriġinali ta' tfassil ta' din l-organizzazzjoni. Sewa, l-Għaqda tal-Malti ila teżisti ħafna, fil-fatt kienet it-tieni għaqda li kienaw fil-kampus wara l-KSU. Iġviri mill-1931 kienu bdew żewġ studenti tal-Mediċina, Ruzar Briffa u Giuseppe Bonici, għax dak iż-żmien il-Malti ma kienx jiġi studjat l-Università, jiġifieri lan ewlieni dak iż-żmien kien biex titqajjem kuxjenza fuq il-lingwa fl-Università. Kienet diġà teżisti l-Akkademja tal-Malti, dak iż-żmien kien jisimha l-Għaqda tal-Kitiba tal-Malti. Allura xtaqu li jkun hemm għaqda tal-Malti għaż-żgħażagħ għall-istudenti. Jiġifieri tul iż-żmien dak kien lan. Illum il-ġurnata ovvjament inbidlu xi ftit l-għanijiet għax is-sitwazzjoni tal-Malti fl-Università inbidlet, però għadna nippruvaw nippromovu l-lingwa u l-letteratura Maltija speċjalment għall-istudenti li nqarbu l-istudenti lejn il-lingwa u l-letteratura Maltija. Sewa tajjeb ħafna. Tistgħu tkomplu billi tispjegaw l-ftit l-rwoli tagħkom bħala membri tal-eżekuttiv tal-INMU. Sewa, mela jiena Sephora l-President. Jiena assistent segretarju. Jiena viċi president. Tajjeb ħafna tistgħu tgħidu l-ftit forsi dwar l-rwoli tal-membri l-oħrajn tal-eżekuttiv tal-INMU. Mela, aħna qegħdin għandna 8 membri fil-kumitat, President, Viċi President, Segretarja u Assistent Segretarju, Teżorier u Assistent Teżorier, u tar-relazzjonijiet pubbliċi l-uffiċjal u l-assistent uffiċjal. Ovvjament, il-presidenza nippruvaw niddelegaw ix-xogħol bejn il-membri kollha mhux dejjem jirnexxielna ma nagħmlu l-mutana. Is-segretarjat jieħu l-minuti, jieħu il-korrispondenza ma' qdiet oħra, it-teżorerija tieħu il-flus, parti importanti, u mbagħad ir-relazzjonijiet pubbliċi jieħdu posters, promozzjoni tal-attivitajiet, dawn l-affarijiet. Tistgħu tgħidu li forsi fuq xi diffikultajiet li tiġu affaċċjati bihom kemm bħala membri tal-INMU anke bħala studenti tal-Malti. Naħseb bħala membri ta' studenteska l-ikbar diffikultà tagħna hija l-ħin u ċans biex nagħmlu dak kollu li nistgħu meta aħna stess studenti u għedna xi bdejna naħdmu. Kulħadd impenjat. Għandu x-xogħol tiegħu allura kulħadd impenjat barra l-għaqda. Kulħadd għandu il-ħaġa ekstra. Eżatt, ekku. Bħala partiċipazzjoni ta' studenti. Studenti kif issibukom dak il-qasam? Għandna numru sabiħ ta' membri, għandna madwar 400 membru, jiġifieri il-numru hemmhekk jgħid. Mhux kollha studenti ovvjament. Eżatt, għandna numru kbir ta' membri li kienu studenti xi darba ma bħalhom ma tbaqgħu ġeddu sħubija tagħhom wara li spiċċaw l-università. Però fi Freshers Week hekk insibu rispons pjuttost tajjeb mill-istudenti u anke nippruvaw inħeġġuhom jittendu l-attivitajiet tagħna. Għandna numru sabiħ ta' volontira tal-għaqda wkoll li maġġoranza naħseb kollha kemm huma studenti tal-Malti fil-fatt u anke mhux tal-Malti. Pereżempju tajjeb ngħidu li Amy hija studenta tal-liġi. U qiegħda fil-kumitat tal-għaqda u Claire Teżorira qatt ma studjat qatt ma għamlet il-baċċellerat fil-Malti, gradwata fil-psikoloġija, imma top il-Malti, top letteratura Maltija, allura hija parti mill-kumitat ukoll. Sewa tajjeb ħafna ġifieri jiskom tiftħu l-bibien tagħkom għal iktar mill-istudenti tal-Malti. Maħniex limitati għall-istudenti tal-Malti biss, kull min għandu interess fil-lingwa u letteratura merħba bih. Sewa tajjeb ħafna. U bħala studenti tal-Malti hemm xi ma nafx issues partikolari li forsi taffaċċjahom ċerta diffikultà ħanejdu hekk. Bħala għaqda tal-Malti, aħna naħdmu viċin ħafna tad-Dipartiment tal-Malti. Fil-fatt il-kap tad-Dipartiment tal-Malti jattendi għall-laqgħat tagħna xuwa membru fil-kumitat ukoll tajjeb ngħidu. Jiġifieri relazzjoni tagħna mad-Dipartiment hija tajba ħafna u anke bħala attivitajiet sikwit norganizzaw attivitajiet bisħubija mad-Dipartiment. Pereżempju f'Mejju norganizzaw konferenza speċita dwar ir-riċerka tal-MA fil-Malti u nġibu studenti li jagħmlu l-MA fil-Malti biex jitkellmu fuq l-esperjenza tagħhom.
Jiġifieri minn dak il-lat bħala dipartiment u bħala studju mhux li għandna xi problemi. Ovvjament mbagħad hemm il-problemi tal-ħajja universitarja li kulħadd jaffaċċja li mhumiex tal-Malti biss. Min-naħa tiegħi ma nafx għandkom xi żidu bħala problemi. Dak laqwa. Tajjeb, għandkom xi pjanijiet għas-sena skolastika li ġejja? Bħalissa qegħdin nippjanaw 3 attivitajiet il-ġimgħa d-dieħla fil-fatt għall-Festival tal-Ktieb. L-ikbar waħda u attività annwali tagħna hija tnedija tal-Leħen il-Malti. Leħen il-Malti hija rivista tal-għaqda li toħroġ ġifieri mill-bidu tagħna fit-tletinijiet. U ktieb jiġifieri bil-kitbiet ta' diversi kittiba differenti hemm uħud minnhom li huma studenti u għadhom jibdew fil-fatt jippubblikaw l-ewwel darba f'din ir-rivista u hemm oħrajn magħrufa ħafna bħal Charles Qasa pereżempju. Apparti minn tnedija għandna wkoll diskussjoni bejn 4 kittieba u l-qarrejja tagħhom nippruvaw nifukaw, is-soltu norganizzaw attivitajiet li jkunu aktar fukati fuq il-kittieba. Din id-darbet ninkludu lill-qarrejja fid-diskussjoni u fil-fatt 4 qarrejja ħajintervistaw lil 4 kittieba fuq l-esperjenza tagħhom bħala qarrejja x'diffikultajiet affaċċjaw ma jaqrawx, jaħasbu, etc. Mbagħad għandna attività oħra li hija filosofija bil-Malti ħajitkellem lettur tal-filosofija fil-ħajr, Elton Grek, dwar il-mortalità. Issa tgħid li mhijiex eżattament marbuta mal-Malti forsi. Imma se nara konna bdejna l-essenzjala ta' taħdidiet filosofija bil-Malti li ma jillimitawx ruhom għal-Malti biss. Nippruvaw nixħtu dawl fuq il-filosofija brabta mal-lingwa, imma mhux dejjem anke brabta ma' xi personaġġi li kienu jikdbu fuq il-filosofija bil-Malti bħal Manuel Dimek pereżempju. U nimmaġnu li dawn l-attivitajiet ikunu miftuħin mhux biss għal studenti tal-Malti? Le, huma miftuħin għal pubbliku, dħul huwa b'xejn, jiġifieri kulħadd jista' jattendi. X'istrumenti tużaw ngħidu hekk biex tippromovu l-għaqda tagħkom biex taraw li tiġbdu iktar nies? Naħseb l-iktar mezz effiċjenti u l-insibuħ ta' suċċess huwa Facebook, anka Instagram nużaw, anka Twitter, però Facebook huwa dak l-aktar jolqot nies, għandna l-paġna tagħna tal-Għaqda tal-Malti naġġornawha kontinwament bir-ritratti, attivitajiet dak li nkun qegħdin nagħmlu, u mbagħad namministraw 3 paġni oħra wkoll għandna l-paġna tal-Leħen il-Malti li hija dwar ir-rivista li semmejt, u paġna ta' Rużar Briffa u Giuseppe Bonici, l-missirijiet tagħna biex ngħidu hekk. Imma Facebook l-iktar li insibu effettiv. Barra minn hekk, l-Għaqda kella żewġ opportunitajiet sbieħ din is-sena wkoll għaliex qegħdin nestendu il-mezzi tagħna għal fuq it-television u għal fuq ir-radju wkoll barra minn dan il-programm, jiġifieri grazzi lill KSU tal-opportunità. Fuq ir-radju qegħdin nidhru kull ġimgħa ma' Dan u San, kulħadd jaf bihom, huma qegħdin iduru l-irħula differenti ta' kull ġimgħa għandhom karozza tal-linja antika, rrestawrawha, u qegħdin iduru l-lokalitajiet differenti biex jiltaqgħu man-nies u jagħmlu l-programm tar-radju minn hemmhekk jiġifieri minn hemmhekk stess. Issa aħna kull nhar sa 3 filgħodu qegħdin nibagħtu lil xi volunteer tagħna jew xi ħadd minna min jinserta biex imur fuq din il-karozza tal-linja u nagħmlu spelling bee bejn Dan u San stess. Issa, l-spelling bee għandha storja fl-Għaqda, storja ġdida ma ta' suċċess biex ngħidu hekk. Sena l-oħra bdejna nagħmlu spelling bee nsejħula Zanzan kelma aħna għat-tfal f'Settembru. U l-ewwel darba kienet marret tajjeb, allura mbagħad kellna stedina biex nagħmluha bejn l-iskejjel sekondarji f'Ottubru ta' sena l-oħra. U mbagħad irġejna milniha f'April għal skola sekondarja oħra, jiġifieri qed timxi biex ngħidu hekk eżatt. U mbagħad irġejna milniha f'Settembru li għadda u Settembru li għadda biddilniha ftit stidilna lil Dan u San biex jippreżentaw, ovvjament biex janimaw aktar. U issa qegħdin nagħmluha ta' kull ġimgħa fuq il-programm tar-radju tagħhom fuq Radio Malta fil-fatt fejn ikollna 5 kelmiet u nagħtu kelma kull wieħed il Daniel u Sander biex jispelluha u naraw jispellu ix tajba. U mbagħad nispjegaw kif għandha tiġi spelluta l-kelma fil-fatt. Barra minn hekk mbagħad qed nidhru fuq it-television kull nhar ta' tnejn brokna fuq il-Malti. Is-suġġetti varja kull ġimgħa, pereżempju darba minnhom kellna lil Kita Tart li huwa l-assistent eżorier tal-Għaqda u kien għamel it-teżi tiegħu fuq ir-reġistru tal-futbol. Il-kliem li ntuża mill-kummentaturi Maltin
dwar il-logħba tal-futbol ġifieri waqt il-logħba, eċetera. U mar fil-programm wara nofsinhar fuq TVM u beda jispjega x'termini jiltaqa' magħhom, x'nużaw bil-Malti għal termini differenti dak il-lingwaġġ. Barra minn hekk kellna wkoll diskussjoni interessanti fuq l-ikel. Batna żewġ volontira tal-Aqda, Gail u Daniela, u tkellmu fuq it-teżijiet tagħhom ukoll, ġifieri din ir-rokna qed tintuża wkoll biex nippromuovu it-teżijiet li qegħdin isiru fuq il-Malti li huma ta' interess għal kulħadd fil-verità. Pereżempju, Daniela għamlet it-teżi tagħha fuq kliem differenti għal tipi ta' ħobs differenti. Hija intervistat diversi nies minn lokalitajiet differenti, pereżempju nies minn ħal-Ormi nagħmlu mod ir-raħal tal-ħobs, u mbagħad nies minn Għawdex biex tara kif id-dialett ibiddel il-kelma użata. U Gail kellha l-istess proċess, għamlu fil-verità xogħol simili, però fuq suġġetti differenti, waħda fuq il-ħobs u l-oħra fuq l-aġin, u tiskanta jiġifieri kemm hemm xi tgħid u kemm hemm termini differenti. Sewa, tajjeb ħafna. Nimxu għal ċaġa ftit differenti, ftit fkar partikolari ngħidu hekk. Smajt li in Joseph ktibt il-teżi tiegħek propju dwar sessizmu fil-lingwa. Tista' forsi tibda ftit billi tispjega għalfejn għażilt dan is-suġġett partikolari. Mela, it-teżi tiegħek kienet titratta il-ġens ta' nomi li jirreferu għal professjonijiet, xogħlijiet u karigi li għandhom x'jaqsmu man-nisa sewwa. L-ewwel nett nixtieq nibda billi ngħid li il-lingwa jagħmel għall-poplu. Dik l-ewwel għan prinċipali li qabel ma bdejt it-teżi ħarist lejha waqt dan l-punt prinċipali. Illum il-ġurnata bdejna naraw li l-irġiel m'għadhomx jiddominaw bħala xogħol. In-nisa qegħdin jitlu fil-postijiet tax-xogħol, allura d-dominanza tal-irġiel naqset ħafna. Issa in-nisa m'għadhomx joqogħdu d-dar jieħdu ħsieb it-tfal imma saru joħorġu jaħdmu u allura l-ugwaljanza ikollhom opportunitajiet indaqs issa saru. L-għan prinċipali ta' dan ix-xogħol kien li nistħarreġ kif in-nies komuni jirreferu għal mara fi professjoni xogħol jew kariga permezz ta' kwestjonarju. Barra minn hekk rid nistudja n-naħa l-oħra tal-munita, ma rridx nifoka fuq biss xejdu n-nies, imma rrid ukoll nara xi jridu wkoll il-professjonisti infushom, il-professjonisti nisa x'jixtiequ li jiġu msejħa u xi preferu huma. Allura użajt żewġ metodi, użajt il-kwestjonarju biex nara il-pubbliku ġifieri x'jixtieq li jgħid, x'jixtieq u xejt fil-verità, u l-professjonisti nisa xixtiequ li jiġu msejħa u xi preferu. U dik għamilta bl-intervista, intervista qasira ħafna ġifieri ta' bejn 15 minuti li ma kienx problema laqas għalihom. Għamilt kwestjonarji għamilt 210 u rajt ta' bejn 18-25, bejn 30-45 u minn 50 il fuq. U l-intervisti li għamilt 63 intervista. Ma kellix preferenza, ġifieri kien minn minnhom għadhom żgħażagħ, minn minnhom għadhom medja ta' ġifieri u minn minnhom li kienu kbar avvanzati fil-professjoni biex niftehmu. Ħareġ li n-nies komuni minn dan l-istudju ħareġ li n-nies komuni jippreferu dik il-forma markata, ġifieri x'qed nifhmu bil-forma markata. Bil-forma markata qed nifhmu dik il-forma li għandha la fl-aħħar, la jew essa jew triċi. Dik il-forma markata biex niftehmu. Jew preferew dik il-forma. Minnaħa l-oħra, il-professjonisti nisa li ġew intervistati xtaqu li jiġu msejħa, il-maġġoranza tagħhom xtaqu li jiġu msejħa bil-forma maskili. U di dan ir-riżultat kważi inħsat tax l-nisa kif jixtiequ il-forma maskili. Imma ħafna minnhom Forma ġenerika naħseb. il-forma maskili, dik ġenerika. Dik ġenerika. U dejt ngħid imma għalfejn jixtiequ din il-forma. U ħafna minnhom tawni ħafna raġunijiet fosthom kien hemm qal li jien il-forma femminili nħossha dispreġġattivi. Waħda partikolari infatti qalt li jekk il-kariga għandha titlu ta' sindku. Ma tgħidx sindka, qalt li pereżempju kunsillier, ma ngħidlux konsillieru, qalt li jisnet imwaqqaw għaċ-ċajt. Qalt li jissu xi ħadd tal-ħabba gozz poġġejni konsillieru. Qalt li allura n-nom sindka tiġi qisha interpretata bl-istess mod. Dwar din għaw nuqqas taqbil fuq ministru wkoll naqra tad-daħk jekk ngħidu ministra. Mhux hekk. Nassoċjawha ministra. Jiġifieri. Jiena intervistajt ukoll persuni tal-korp u li l-iktar dominanza ġifieri xtaqu li
jissejħu bil-forma maskili dik ġenerika ġifieri jistgħu jissejħu spettur, maġġur, surġent u hekk ġifieri vera mhijiex għax fil-korp hemm naħseb dominanza tal-ġielat għad hemm imma għalkemm xorta diħli nisa naħseb hemm xi tip ta' regola li jissejħu hekk dan il-mod ġifieri li xulxin hekk jissejħu xulxin. Kien hemm oħrajn qalu li dak hu l-isem tal-professjoni m'għandux jaqsam jekk hux mara jew raġel, jibqa' l-istess tnejn. Qalt li kien hemm oħra qalt li jien nagħmel l-istess xogħol bħalma jagħmel raġel, allura m'għandix għalfejn jkun hemm distinzjoni fuq il-post tax-xogħol. Qalt li nippreferi jgħiduli, eżempju dik kienet perit. Qalt li nippreferi jgħiduli perit għaliex ma nixtieqx li fuq il-post tax-xogħol ikun hemm distinzjoni għax int mara u għax int raġel. Fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu l-istess xogħol aħna. U allura għadna ma nafux jien l-opinjoni tiegħi li għax per eżempju il-tabib xtejt inti? Tabib xorta. Tabib tgħid għal-mara? Jew tabiba. Ġieli taħrab li tabiba ma mhux Xorta tabib tgħid. Ma tabiba. Ma ħaj. Komuni, għallima. Ġifieri ġa għandna dik ċertu segretarju, segretarja. Jien ma narax sek. U anke jekk iċempillek xi ħadd, tgħidlek isma' kellimt lill-avukat? Lest, kellimt l-avukat. U inti ma l-ewwel l-image tiegħek f'moħħok tgħid mela raġel kelmet. Laura kanak ma naqbix miegħek le. Jekk kif qed taraw fl-aqda wkoll għandna nuqqas taqbil dwar l-affarijiet tantu suġġett kontroversjali. Jiena li ħanajt mhux bbażat fuq statistika jekk għax jiena ma multx teżi fuq hekk. Però jiena li qiegħda fil-kors tal-liġi għandi l-impressjoni li ħafna jippreferu jitkellmu dwar avukat, mhux avukata jew avukatessa, imħallef u maġistrat, mhux imħallfa jew maġistrata. Ifhem. Però nifhem li hawn dat tip ta' disgwid fuq din ħaġa bejn forsi il-professjonisti u n-nis komuni li preferu il-forma femminili. Tajjeb ngħid li tajjeb li jsir studju iktar iffokat fuq jien il-fokus tiegħi tat-teżi kien il-kwestjonarji ġifieri x'jgħidu n-nies, x'jgħidu n-nies komuni. Ġbart l-intervisti biex nara jisu nieħu naqra minn dak mill-professjonijiet nara il-professjonisti huma nisa xi jridu ġifieri imma ħadd ftit żejra ġifieri bħala ammont ma ħadx ma nistax nibbaża t-teżi tiegħi ġifieri u ngħid imma milli rajt preferew il-forma maskili. Issa tajjeb li jsir teżi ġifieri iffukat fuq il-professjonijiet biss, il-professjonisti nisa biex jiffok iktar fid-dettall x'jixtiequ huma ġifieri jkun hemm intervista iktar fid-dettall ta' għalfejn jridu hekk għalkemm jinsaqsejt imma jkun hemm iktar anke ammonti f'kull professjoni. Interessanti li hemm dik id-differenza bejn il-poplu ġenerali u l-professjonisti li daw l-tit li qed jirreferu għalihom wara kollox. Ma nixtiequ forsi fl-aħħar mill-aħħar naf isir qbil u għall-inqas ikun hemm deċiżjoni jekk hux iswed jew abjad għax bħalissa din nilħabu kulħadd qisu m'hemmx deċiżjoni inti għamel hekk u inti għamel hekk. Allura l-lingwa is-sabiħ tagħha huwa li l-lingwa hija ħajja ġifieri daw il-qofol ta' kollox tara kemm il-lingwa hija ħajja ġifieri. Imma diġà għandna tabiba għallim għalfejn m'għandniex avukata jew avukatessa għalfejn m'għandniex perita għalfejn naf nutara. Nutara aktar komuni però minn. Nutara aktar komuni għaliex hija il-plural għalkemm il-professjonisti nisa qalu li dak huwa l-plural, jiġifieri żgur li le nutara. Dak huwa l-plural jew inġiniera. Punt ieħor li tajjeb insemmi però li f'lingwi oħra li hemm il-distinzjoni bejn maskili u femminili ma narawx il-ħaġa fit-Taljan, fil-Ġermaniż. Mela ekku, u anka jiena studjajt l-Ingliż fl-A-level u meta kont nistudja lingwistika kliem bħal jinnaf bħal fireman, bħal policeman qed ħafna kontroversja dwarhom għax tipo kif tgħid jinnaf li fireman jew policeman ma l-ewwel ma kontx fil-fatt flok policeman min juża police officer. Eżatt, police officer. Flok chairman chairperson. Ekku.
Isu in ġenerali ħafna qed isiru ħafna sforzi biex dan it-tip ta' sessizmu ngħidu hekk fil-lingwa jinqeret. U jekk mhux ħajkun hemm isu deċiżjoni, issa kulħadd qed juża biex jaħrab di isa ma nafx ħanejt, ma nafx ħanikteb, kulħadd qed juża l-Ingliż. Biex neħles. Fil-fatt jista' jkun teorija biss, però jista' jkun li peress li aħna iktar mhux iktar imma llum il-ġurnata qed nużaw ħafna l-Ingliż. U l-Ingliż m'għandux differenza fil-ġeneru. Forsi qed nippreferu lil Malti nesqu dak il Unżommu terminu wieħed li jirreferi kemm għal raġel u kemm għal mara jiġifieri. Ma nafx. Jista' jkun. Nipotizza. Tagħmel sens. Tajjeb, għalfejn taħseb li dan is-suġġett ta' sessizmu fil-lingwa huwa relevanti f'dan iż-żmien li qed ngħixu fih? Huwa relevanti għax kif diġà għedlek in-nisa jew anka in-nies komuni x'inhi jiġu biex jirreferu għal imorru għand eċemplu jgħidu la hello l-avukata. U emmin ma jħux pjaċir, ġifiri dan t-tirrekonoxxuh li xaħat jgħidlek avukata u jekk inti ma tridx il-professjonisti huma infushom ma jridux li jseħħu avukat, ġa dejt fuq seħħażina. Għattila u n-nisa huma nqa' delikati, allura taf kif. Le barra minn hekk ma naħseb ukoll speċi fi żmien fejn qed niġġieldu u sewwa jsirek għall-ugwaljanza f'kull qasam tal-ħajja. Fil-lingwa, l-lingwa hija xi ħaġa ħajja li juża kulħadd ma għandux mingħajra, jiġifieri ukoll huwa suġġett importanti ħafna huwa qasam li għandna naslu għal deċiżjoni dwaru. U l-lingwa jisa nħossa jiena li jisa l-bażi ta' kull relazzjoni li jkollok ma' kwalunkwe persuna, ġifieri dak l-element ta' sessizmu ma jinqereġ fil-lingwa tipo tista' tgħid li mhux ħajinqered. Din hija bidla soċjokulturali, allura l-lingwa tittadatta għal dak li qed jiġri, ġifieri mbagħad mal-bidla soċjokulturali rridu nagħmlu bidla lingwistika. Għax inkella l-lingwa ma tibqax ħajja, dak is-sabiħ tal-lingwa, għax il-lingwa dejjem tibqa' ħajja ma' żmien, qabel ma kinux jintużaw għax qabel għalfejn kien hemm il-forma maskili. Il-forma maskili hija l-ewlenija u ir-raġel li kien il-breadwinner, ġifieri li joħroġ jaħdem, allura ma kienx hemm del-problema. Issa din ħolqod il-problema li qed jaffaċċja kulħadd u jekk mhux isna insibu soluzzjoni għaliha ħataqbżilna u nibdew iktar taqbżilna ġifieri timxi tkompli għaddejja u nibdew nużaw iktar l-Ingliż. U barra minn hekk di ma narawx fil-karigi biss, ovvjament, tidher ukoll fil-lingwa Maltija minnan fiha ġejja mill-Arbi u l-Arbi jimxi b'dik il-kostruzzjoni, b'dik il-binja, anka xi rifletti s-soċjetà li ġej minna, pereżempju għandna il-mamma huwa x'għamel dejjem għall-maskil immorru, anka meta qed nitkellmu fuq xi ħadd mod ġenerali wieħed jgħid li pereżempju jiena nikteb it-teżi tiegħi mhux fuq dan is-suġġett, imma wkoll bdejt niġi f'diffikultax meta rrid nuża terminu ġenerali, jiena awtomatikament bdejt nikteb wieħed jgħid li wieħed jagħmel li, imma t-tutur tiegħi kien ġabni konxja għalli isma' għalli din ma tantx iddoqli u fil-fatt imbagħad tista' tevita li tuża l-wieħed billi tuża l-plural. Imma xi kultant xorta jinħass naqra skomdu l-plural forsi għax aħna aktar mdorrin użaw wieħed jagħmel hekk wieħed. Dan anka fil-klassi jekk inti għandek klassi bniet, għandek klassi bniet sewwa, ħatejdilhom min ġej miegħi jew min ġej il-ħarġa. Min ġej. Mhux min ġej għal kulħadd. Ma min ġej għalkemm għandek klassi bniet. Xorta minn ġej, ħatidilhom. Ġifieri xorta qed nużaw il-maskil ara kemm edha fil-lingwa. U fil-fatt fuq li qed jgħid Joseph jiena kelli għallim fis-sekondarja li konna kollha bniet u kien juża daw il-forom femminili u dak iż-żmien forsi ma nafx l-iskop tiegħu u ma qabli u kien jużahom għalhekk minħabba li kien konxi fuq il-ħaġa. Imma dak iż-żmien niftakar kont nismagħha vera stramba xi jiddarsek xi kultant meta tismagħha min ġejja miegħi. Ma nużawiex, jiġifieri. Mhux tajba grammatikament mhux tajba. Eżatt. Tajjeb, u x'konklużjoni tħrix minn din ir-riċerka li għamilt tat-teżi? Bħala konklużjoni ħrix li n-nies komuni
jirreferu għalihom bil-forma femminili tandhom dik immarkata kif għadna fil-bidu. U il-professjonijiet infushom xtaqu li jiġu msejħa bil-forma maskili tandhom. Barra minn hekk jiena rajt bħala varjabbli rajt l-età u l-kuntatt mal-Ingliż uħriġ li mill-età ma kienx hemm ġifieri differenzi li f'dawk li huma l fuq minn 50 sena xtaqu iktar il-forma dik immarkata ġifieri tal-qa. Xtaqu iktar ħaġġet ċara ġifieri. Barra minn hekk il-kuntatt mal-Ingliż għalkemm ma studejtux fid-dettall ma kienx daqshekk effettiv. Ma importanti nfakkar li jien ma studejtux daqshekk fid-dettall. Tajjeb li jsir teżi fuq il-ġens tan-nomi li jirfera l-professjoni f'relazzjoni eżatt proset. F'relazzjoni mal-kuntatt mal-Ingliż. Għax peress li aħna issa qed niġu f'kuntatt mal-Ingliż llum il-ġurnata tajjeb li anke jsir bħala focus ġifieri jkun il-kuntatt mal-Ingliż. Tajjeb, mela qabel nibdew nikkonkludu, tistgħu tgħidu ftit l-istemmija tagħna kif jistgħu jagħmlu biex jissieħbu mal-INMU? Sewa mela biex isiru membri tal-Għaqda tal-Malti huwa faċli ħafna. Għandna applikazzjoni għas-sħubija li qiegħda online fuq is-sit tagħna, tistgħu taċċessawha wkoll mill-paġna ta' Facebook tagħna Għaqda tal-Malti. Għas-sħubija hemm ħlas ta' 5 euro għal kull sena, però dak li jkun jista' jissieħeb għal kemm snin irid tal-eternità jekk jixtieq. U meta jissieħeb jirċievi tessera bil-posta ikollu skont minn xi ħwienet tal-kotba u stationaries ukoll u jirċievi kopja ta' Leħen il-Malti li kif ġa semmejt hija rivista tal-Għaqda li nniedu kull sena f'Novembru. Sewa, tajjeb ħafna. Nixtieq nirringrazzjakom tal-li kontu magħna dalodu u ninkoraġġixxi li s-semija kollha biex ma jdejqux javviċinaw lil kwalunkwe membru tal-Għaqda tal-Malti għal iktar informazzjoni. Grazzi. Grazzi. Għadkom kif smajtu kelmtejn mal-attivisti li ġiblilkom il-Campus FM u KSU. Programm l-istudent għall-student. Jekk toqgħod il-numri kollha u taf kull alfabet, toqgħod kull teorema żgħar ma' kull kunċett, jekk toxob kull bisima, toqrob kull uġieħ, tafdaq il-klim kollu issib is-sens li fih. Jekk taf kif kien il-bidu kif se jkun it-tmiem, taf kull fuq kull isfel kull wara kull quddiem, il-ħajja mistoqsija miġbura fil-falix, bissirlek poeżija jekk kif ma tweġibi. Il-kol flimkien se ngħidu biex naħdmu minn ġewwa wied xemmu ser iżommna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riħ. Il-jum infissirx minn belli il-kol flimkien se ngħidu biex naħdmu minn ġewwa wied xemmu ser iżommna lanqas ta' nixkien niġġieldu kontra r-riħ. Il-jum infissirx minn belli